għandi persuna li tarawha kull nhar ta' tlieta fuq Każa Ċelestina bħala soru, imma din il-persuna hija versatili ħafna, għandha ħafna ħiliet u tafuha wkoll b'Caritas Malta, nirreferi għal Marika Kassar. Grazzi li ġejt hawnhekk, vera tieħu pjaċir tax jiena kull nhar ta' tlieta nsegwik ma nitlifx waħda tlul deżjer. Insellimlek lilek u telespettaturi, grazzi ta' dik l-introduzzjoni. Le, għal-moment għax qed ngħid jiena bħala Caritas imma kif jiġrilek, jiena dejjem ammirajtek f'kull ir-rwol li kellek, imma mbagħad niġi starstruck nerġa' għax tant insegwi bil-passjoni li tant nieħu gost. Ġifieri jiena ma tantx nieħu daqshekk, ovvjament ix-xogħol ma tantx jippermettili għax il-filming jieħu ħafna ħin, imma mbagħad kultant ngħid nerġa' go back to your roots. Importanti, ubqax vera brava. Caritas, jiena studentek ovvjament għax jiena qalbi ħafna xogħol li tagħmlu fil-Caritas, kif taf jiena nsegwi u għadni nibqa nfakkar il-memorja ta' Don Viktor Grek u persuna importanti għalija personali ħafna. Caritas Malta, l-aħħar li tkellimna kellkom ħafna proġetti ġejjin, semmejt li kor, imma semmejt li wkoll proġett tas solitudni, semmejt li ovvjament jibqa jintensifika il-programmi kemm għażżar għal riabilitazzjoni ta' droga. Il-Caritas illum, x'inhuma l-aktar proġetti li taħseb għaddejjin b'ħafna ħidma fuqhom? Nipprovaw nenfasizzaw għax Caritas li ħatala 68 sena niskuża ruħi, ħatala 58 sena mit-twaqqif tagħha, fil-fatt sentej oħra tiċċelebra 60 sena li ilha topera fis-soċjetà Maltija u dejjem evolvit skont il-ħtieġa tas-soċjetà. Għal ħafna u bir-raġun Caritas, kif issemmi Caritas jiġu f'moħħok persuni dipendenti fuq sustanzi, persuni li il-ħajja tagħhom kellha tieqaf minħabba l-abbuż fuq is-sustanzi u veru għax aħna l-ħidma tagħna 75% tagħha hija f'daw iċ-ċentri, għandna xi 10 ċentri fejn aħna għandna djar ta' riabilitazzjoni, imma mhux biss. Għandek persentaġġ ta' ħidma li tiffoka fuq servizzi psikosoċjali li dawn nogos nitkellem fuqhom għax ħafna minn daw is-servizzi l-ewwel nett qegħdin viċin ħafna taw għax qegħdin f'ċentru fil-komunità ġewwa l-Ħamrun f'dak li huwa magħruf bħala l-Caritas Community Center u f'din il-binja ta' 5 sulari, binja kbira li meta tidħol fiha jilqgħu dejjem bit-tbissima mir-receptionist tagħna, persuna ħadd tidħol u ħadd qed tagħmel l-ewwel pass tagħha għax verament qed tħossha fil-qiegħ. Issa mhux bil-fors għax relatata ma' abbuż ta' sustanzi. U meta qed ngħidu servizzi psikosoċjali x'nifhmu bihom. Illum nagħtu enfasi kbira fejn jidħlu l-problema ta' saħħa mentali. U l-problemi ta' saħħa mentali huma diversi. Biex qed jiġu llum, kif inhu l-persuna, l-bniedem qed jiġi affettwat daqshekk fejn tidħol is-saħħa mentali tiegħu. U Caritas ukoll bdiet titkellem ħafna il-bogħod minn dak li nisimgħu ekonomikament, beyond dak li nsejħu beyond GDP aħna, nitkellmu fuq il-well-being tal-persuna u l-well-being forsi din hija kelma li tinstema' klixé għax nitkellmu ħafna fuq well-being u kif tossok il-feel good factor. Imma Caritas tagħti importanza ħafna din il-feel good factor għaliex? Għax il-persuni li niltaqgħu magħhom aħna kemm fit-terapija u dawk il-persuni li jiġu għand il-Caritas għax qed iċċedi s-saħħa mentali tagħhom għax milquta b'xi ħaġa emozjonali. Inti għandek min, pereżempju, għaddej il-ħajja tiegħu normali, għaddej fil-ħidma tiegħu bit-tfal b'kollox u f'daqqa waħda one fine day tgħidlek persuna jien ħajkolli ngħaddi minn separazzjoni. Ħafna drabi ngħidu it takes two to tango. Fejn jidħlu separazzjonijiet ikollok min ħajtu minn għali ħaddejja tajba, jiġi wieħed mis-sajd il-mara jew ir-raġel jgħidlek isma' jiena daqshekk ta' nħoss li r-relazzjoni tagħna ma tistax tkompla, żwieġ tagħna nħoss li għandu jieqaf u għandna mmorru għal separazzjoni. U hemmhekk għandek wieħed mill-partijiet li jħoss li ħajtu waqfet kompletament. Fil-waqt li wieħed li qed jieħu d-deċiżjoni qed jagħmilha biex il-ħajja tiegħu tieħu l-kulur għax iħoss ma jistax jibqa' għaddej f'dik ir-relazzjoni, għandek il-parti l-oħra li tħoss li ikkrolla la kollox. U meta nitkellmu dwar l-emozzjonijiet tal-bniedem, l-emozzjonijiet tal-bniedem jaffettwaw ħafna is-saħħa mentali. Jiġifieri dik il-persuna jekk ma toqgħodx attenta ħadd ingħalaq fiha nnifisha, ħadd tgħaddi minn solitudni, is-solitudni tista' twaslek għal ansjetà, tista' twaslek għal depressjoni u kemm hu tajjeb u nħeġġeġ grazzi li għandi din l-opportunità miegħek li jekk inti għaddej minn xi
fattur partikolari fil-ħajja tiegħek, toċ tgħid u iva forsi għadha nkun aħjar u iva sanara. Tajjeb jekk jirnexxilek tqum fuq saqajk waħdek, imma tinsiex li hemm l-għajnuna, is-sapport huwa bla ħlas. Ġifieri jaċċessawkom. Ekku, aħna meta wieħed ifittex Caritas Malta, illum jitlalek il-website tagħna, il-website fija informazzjoni kbira, ġifieri tidħol caritasmalta.org, ħatara minjera ta' servizzi li għandha l-Caritas. U fejn jidħlu pereżempju għax aħna bat l-eżempju ta' separazzjonijiet jiena, għandna gruppi ta' support li inti naf li fil-passat anka tajtom ħafna importanza. Kont il-taqa' Anna Mikallef. Anna Mikallef u nselmilha. Il-gruppi ta' Young Separated Support Group. Bħal dawk il-Caritas fil-binja tagħha li semmejtlek dil-binja li qiegħda fiċ-ċentru tal-komunità, mill-5 sa 8 ta' filgħaxija kuljum għandha tat-tip ta' gruppi ta' support differenti. Ġifi fil-waqt li pereżempju għandna dal-grupp ta' support li ġieli tkellimna miegħek dwaru ta' persuni li s-separaw u kif ħankompli bil-ħajja tiegħi daw jiltaqgħu darba f'ġimgħa, jiltaqgħu ma' nies oħra li għaddejjin mill-istess sitwazzjoni. Dak huwa il-miraklu għax tkun tħossok għaddej waħdek dik is-sitwazzjoni. Eżatt, ma meta tiltaqa' man nies li huma bħalek u mbagħad titgħallem mhux hekk. Bħal meta jinnafat juġak darek tkun gravi, laqas tista' tiċċaqla mbagħad iġempilek xi ħadd jgħidlek isma' operawni, għandi cancer stage 4, tibda tgħid ma jiena mhux għax qed nagħmel ħaġeb imma kemm hawn tgħid li tikkonslab daqshekk, imma tħossok iktar b'saħħtek biex tqum. Tajjeb u dak li jiġri f'da support groups, bħal da support groups pereżempju kun nhar ta' tnejn u dan huwa grupp għal qalb immens, dan huwa grupp li fil-bidu konna nsejħulu Emotions Anonymous. Kienu persuni li ltaqgħu b'diversi emozzjonijiet minn għax huwa mwaħħal mar-rabja, min għax huwa mwaħħal li qomt filgħodu qbad tikbi u dħalt ix-xogħol u kif qallek xi ħadd bonġum f'qajt tikbi. U dawn huma nies jiena ngħid kemm huwa importanti l-emozzjoni. Dawk jisimhom hekk Emotions Anonymous. Issa dan evolvejni wkoll għax kif ngħidu il-gruppi wkoll jevolvu skont il-ħtieġa tas-soċjetà. Illum da support group jissejjaħ Emotional Wellbeing Support Group. Fejn f'dan għal-grupp, kun nhar ta' tnejn huwa grupp sabiħ immens, diversi persuni fosthom jien u kollegi oħra tiegħi niffaċilitaw dan għal-grupp. Ikonna tema partikolari, pereżempju nhar it-tnejn li ġej jiena ħa niffaċilita t-tema li mill-luġieħ tiegħi kif nista' noħroġ il-pożittiv, mill-iswed tiegħi kif nista' noħroġ il-gris u l-abjad. U tiskanta kemm anka aħna nieħdu ħafna minnhom daw il-gruppi għax mill-ister tan-nies u tgħidlek kif tinduna imma aħna nibdew niltaqgħu ma' nies jgħidulek inqum filgħodu għadni qas tiltqajt ma' ħadd u nħoss rabja kbira. Ikellimni xi ħadd u din rabja tisplodi, jiġi ħadd jgħidli bonġu ngħidlu mhux bonġu niltaqgħu magħhom daw in-nies. U hemmhekk tinduna li aħna l-emozzjonijiet tal-bniedem huma ħafna. Hemm ħafna emozzjonijiet differenti. Aħna dejjem insemmu l-iktar 5 bażiċi. Dawk li wiċċ ferħan ħad induna, kif inhu l-wiċċ jikxfek, wiċċ mdejjaq jidher ukoll, wiċċ beżan, wiċċ irrabjat, jew wiċċ sorpriż. Il-lawa, x'ġara, għandek daw li huma 5 bażiċi li jien niddeq nuża l-kelma normali, imma jekk matul il-ġurnata tiegħek inti f'xi ħin veru ħadd tħossok qed tieħu gost u titħaq, ħajkollok ħin ieħor forsi ħataqa' ftit dawn. Qed jiġrili, ħajkun hemm momenti oħra tossok imbeżza jekk fil-ġurnata tiegħek qed tmiss ma' daw il-5 emozzjonijiet partikolari, mela inti qed tmiss l-emozzjonijiet u qed tgħix għax qed misshom kollha. Imma kien imwaħħal kif qed ngħid qomt filgħodu tibki, kellmek xi ħadd infaqajt tikbi, ċemplitlek infaqajt tikbi, mela hemmhekk trid tieħu azzjoni. Ma tistax tinjora li inti qed ikollok ġurnata tiegħek kemm għandkom nies interessanti tal-grupp. Imwaħla ma' emozzjoni partikolari. Kemm għandkom nies fih dan? Dan għall-grupp, aħna bħala gruppi importanti li nżommuhom grupp fejn wieħed iħoss spazju safe li jista' jitkellem, spazju san u sigur li hemmhekk iħossu anke komdu li ħajjejt minn xi xaddejnu għaliex qed iħossu b'dan il-mod. Jiġifieri dan huwa grupp li ħajjiftaħ. Iġbi iktar mill-li bħal tas separati ħajitkellmu kif ħassu meta telaq ir-raġel xi drittijiet għandi issa li telqet il-mara u t-tfal jiena u nġibu avukat forsi jispjega. F'dan il-grupp hemm terapista li hija psikologa ħaw tagħmel session u ħajkonna tema. U dejjem naqbdu
10 sessions bħalissa għaddejjin wasanna fir-raba session ta' dan it-term, għax jisna naqbdu term. Dan it-term beda fl-aħħar ta' April. U jispiċċa pereżempju fl-aħħar ġimgħa ta' Ġunju. Ħajja jibda ovvjament imbagħad f'Ottubru għalhekk inħeġġeġ min jinteressah da support group barra li jidħol fil-website jew fis-social media tagħna jista' jċempel 229-9-000. Wasalna lejn l-aħħar, issa wkoll dawk in-numri intellaħħom ukoll fuq social media tiegħi, messaġġ minn għandun Viktor Grek illi inti ma tinsih qatt biex inħallu din l-intervista maquda mal-legat tiegħu. Il-legat ta' Don Viktor Linna jallimna xi ħaġa kbira li jiena nħobb niftakar fiha tiġġudikax minn hemm quddiemek għandu storja jibsa ta' dbatija, isimgħu b'empatija u b'ħafna mħabba. U dak il-persuna ħatkun ta' ħafna support għalih. Kemm int ħelwa Marika, vera nieħu pjaċir qas nixtieq nieqaf, imma l-ħin u li hu, grazzi li ġejt onorajtni. Nixtieq li aħna mera ta' xulxina. Persuna napprezza ħafna. Marika Kassar, persuna validissima li nafa snin kbar tagħmel ħafna ġitu, vera apprezzajt li naf kemm għandha xogħol x'tagħmel u xogħol ta' ġiet għal din l-intervista. Grazzi li segwejtuna.